Ta' età żgħira kellu passjoni għall-isparar. Stephen Cauchi huwa t-tiratur li f'dawn l-aħħar 8 snin trawwem fl-isport tal-isparar u qed jikseb riżultati sbieħ għall-pajjiżna. Kont determinat li nibda u llum sodisfatt li qed inġib punti tajjeb, forsi sal-aħħar ta' dis-sena kun nista' nikkompeti barra Malta. Illum Stephen qed igawdi minn shooting range ġdida ta' 10 metri f'Tinje li ġiet inawgurata mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-isport Clifton Grima. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kollezzjonisti ta' Armi Maltin u Tiraturi spjega l-importanza ta' din il-faċilità sportiva. Din hija għodda importanti ħafna. Ir-raġuni hija illi hawnhekk hawn żewġ oġġettivi. Waħda minnhom hija li aħna rrawmu iż-żgħażagħ li rridlu fil-sport tal-isparar. L-ieħor huwa biex aħna ngħinu atleti Maltin li huma ta' ċertu livell biex ikomplu jtejbu r-riżultati tagħhom. Dan l-isport tal-indoor dan huwa tajjeb ħafna biex dak li jkun tintroduċih għall-isparar b'mod dixxiplinat ħafna. Intant is-Segretarju Parlamentari ħabbar ukoll li fi żmien li ġej se joħorġu s-sejħiet tal-kuntratti biex titkompla t-tieni fażi tal-proġett tax shooting range nazzjonali f'Takandja li se jkollha airgun shooting range ta' 50 metru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.